Ħafna minna f'dawn il-jiem kilna fuq li kilna. Flimkien ma dawk eżis għalina ma naqsux xi naqraġin, xi biċċa laħam tajba u anke l-ħelu. U dan bl-iskuża li rridu ngawdu l-miliet. Mbagħad meta nibdew inħossu li qishom il-ħwejjeġ qed jinxtorbu, ngħidu li r-riżoluzzjoni għas-sena l-ġdida se tkun id-dieta. Iżda spiss jiġri li appena tibda s-sena malajr ninsew dik ir-riżoluzzjoni għax fil-verità mhux faċli li f'salt taqleb għal dieta stretta. Fil-fatt ma' Net News il-gym instructor Kellyanne Mintoff tispjega li wieħed jiżbalja meta jaħseb li jista' jbiddel l-istil ta' dieta mill-lum għal-għada. Xi kultant in-nies jagħmlu pjanijiet li huma surreali. Ġifieri inutli tgħid jien ħnibda mmur il-ġim kuljum, ħanitrina satej kuljum, ħanikol kollox bleżat. Il-kunċett huwa li inti żżomm u tgħix ħajja bilanċjata għaliex meta tagħmel daw il-pjanijiet surreali mhux m'intix ħażżommhom. Minflok Kellyanne spjegat li s-sigriet hu li tgħix ħajja bilanċjata fejn tiekol ftit minn kollox. Barra minn hekk mhux tajjeb tillimita lilek innifsek u tiċċaħħad minn diversi ikel, iżda wieħed għandu jżomm it-triq tan-nofs. Kellyanne sostniet li llum il-ġurnata hawn ħafna konxji tal-bżonn li jagħmlu l-eżerċizzju u anke ta' xtib ta' ikel jieklu. U dawn il-fatturi mhux biss jgħinu li wieħed ikollu l-figura li jixtieq, iżda wkoll jekk ikun għaddej minn żmien diffiċli u jkollu l-istress. It-training mhuwiex biss kif ħadd tonqos jew kif ħadd ittonja. Huwa stress reliever ħafna, ġifieri jekk inti anke għandek naqas stress, mort titrejna, it helps a lot mentally, ġifieri dak li jkun ħatejnu mhux biss kif jidher fiżikament imma f'kollox. Iżda x'inhu l-messaġġ finali li Kellyanne tgħaddi lil dawk li jaqtaw qalbhom milli jbidlu l-istil ta' ħajja li jgħixu l-ikel u anke forsi li jibdew jagħmlu l-eżerċizzju. Il-messaġġ tiegħu huwa wieħed sempliċi. Mhuwiex faċli li tkun persuna forsi overweight jew kemm xejn daħla fl-età u tibda training, għalax dak li jkun qabli ta' qalbu ma jkunx jaf minn fejn għandu jibda dik hija ħafna mill-problema li jsibu ħafna mill-klijenti, ħafna min-nies, ħafna mill-popolazzjoni. Jgħidulek imma jien kif ħanibda, x'ħanagħmel? Ħanejdlek aħna qegħdin f'pajjiż fejn għandna nies gradwati fuq l-ikel, fuq il-nutrition, fuq it-training. Sibu l-għajnuna, x'daw in-nies lesti jgħinukom dik il-professjoni tagħhom li jgħinuk fil-verità, jiġifieri m'għandhomx jaqtaw qalbhom għaliex ma jafux minn fejn għandhom jibdew. Iktar u iktar għandhom isibu dik l-għajnuna biex jibdew ovvjament ħajjgħixu ħajja ħafna ħjar. Xerowna De Bono, Net News.